ma neħilx biss mal-parti li rrid nagħmel jien, imma għajnejja dejjem iduru fuq x'qed jagħmlu l-backstage jew kif il-prodott finali qed jidher mill-udjenza. Il-minuta tibda issa. Dorothy Bezzina, direttriċi u produttriċi. Dorothy, kif iddeċidejt illi tibda tibni l-karriera tiegħek fil-mużika, l-qudiem fit-teatru wkoll u fil-kultura in ġenerali? Naħseb dejjem kienet għażla naturali li kważi tista' tgħid isu xi ħaġa li għażlet lili minflok jien għażlilt lilha. Niftakarni minn mindu kont żgħira jiġifieri ommi taqra lil ħrief u jiena mill-ewwel nimmaġinani qed intellaħħom u nipprova nippjanhom għal kuġini. Bqajt infittixa meta bqajt nikber. Kont iktar bdejt ninteressa ruħi fil-arti, fil-drama, fil-kant, hija xi ħaġa li kibret miegħi. Dorothy, fuq xi qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed naħdem fuq proġett tas-sewa l-qalbi huwa Amélie, il-musical Amélie ibbażat fuq il-film ta' Genet li ħareġ fl-2001. Amélie hija persuna forsi xi ftit eċċentrika li tipprova tbiddel il-ħajjiet tan-nies ta' madwarha, però il-musical tolqotni ħafna għaliex fiha dawk il-momenti komiċi, momenti ta' fantażija, manka momenti filosofiċi. U fl-aħħar mill-aħħar huwa musical li fih laqta umana wkoll.